Il-Gvern qed joħloq skużi politiċi biex jagħti l-fatt li l-vaċċin tal-influenza diġà qiegħed iktar minn ġimgħa tard mid-data mwiegħda. Kliem il-President tal-MUMN Paul Patch f'intervista li kellu ma' The Malta Independent on Sunday. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn kien wieħed it-tieni konsenja ta' dan il-vaċċin fl-ewwel ta' Novembru. Iżda iktar minn 8 wara in-nies għadhom jistennew. Fil-fatt, Chris Fearn ikkonferma mal-ġurnalisti ftit tal-ġranet ilu li t-tilqima tal-influenza għadha ma waslitx fl-istess nifs u stqal li mhux tajjeb li t-tilqima tingħata f'Salt. Mhuwiex għaqli li nlaqmu l-popolazzjoni kollha f'Salt. Iżda Paul Patch qal li dan mhux vera tant li fis-snin preċedenti dan l-argument qatt ma semma u qal li herd immunity ma toġġ f'dan il-każ u fil-fatt ibiskuża biex jaħbiddew min nuqqas ta' vaċċin għal poplu Malti kollu. President tal-MUMN kompla jgħid li din is-sitwazzjoni waslet biex uħud laħqu ħadu dan il-vaċċin tal-influenza iżda oħrajn ma messithomx l-istess xorti. Minnaħa tiegħu il-President tal-MAM Martin Balzan saħaq li dak li qed jgħid il-Gvern imur kontra dak li qed tgħid l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa fejn qed tisħaq l-importanza li kulħadd jieħu l-vaċċin tal-influenza kemm jista' jkun malajr.